biex it-teachers jagħmlu dan ix-xogħol joħolqu lezzjonijiet interessanti. Jien it-tifel tiegħi darba qalli kellu 7 snin, qalli dedi, qalli jekk l-iskola hija fan. Fejn biex ituna punishment iżommuna l-iskola after school. Għandu raġun. Hija riflessjoni interessanti. Għax inti suppost li dik il-bit pros fejn qed tkun hemm il-fan, ma it-tfal ikunu jibqgħu anzi, imma li tużaħ bħala kastik tinduna illi fil-verità ħafna drabi mifan xejn l-iskola. Teachers illi jaħdmu b'mod kreattiv, illi joħolqu, illi jaraw l-affett li qed jaraw it-tfal, illi jġibu props, illi filmati, meta jibdew jikollhom lesson plan kuljum, l-evaluation. Daw kien nemmen li bħalissa bil-paga li għandhom qed ikunu prekarjat. Tkunu abbużati. Qed ikunu abbużati, teachers. Abbużati ta' vera ġifieri. Naqbel 100%. Jien naħseb li għandhom tirdoppja l-paga ta' teachers. Tirdoppja u jkunu qegħdin mħallsin regolari, normali. Imma mbagħad ikun hemm l-evalwazzjoni tagħhom. U di għandha tiġi mit-tfal. Naqbel vera naqbel istra. U tiġi mit-tfal di. U ngħid mhux anonima. It-tfal m'għandniex ngħidulhom ivvotaw it-teacher kif ħoġbitkom din-lesson jew dan is-semester. Mhux se ngħaddu lek ismek le, ma nderruhomx it-tfal hekk. Mur qudiem it-teacher għajdilha li dejjaqtni f'din lezzjoni. Raqqatni f'din lezzjoni x'inhi. Ħalli meta tikber flok il-teacher ikun hemm il-Prim Ministru, il-kap tal-Oppożizzjoni, il-qassis, il-kappilla, u ġew wiċċu tgħidlu l-istess. Mhux tibgħat titra anonima, għax hekk qed inderruhom. Biex meħra tfalna l-mhom jiġġagbinaw. It-tfal, tant għandhom frustrazzjoni li jmur fit-toilet, it-tifel, u jikteb liba. Fit-toilet. Naħseb ġraddi, naħseb li. Blejna għasnaf, xilli bax tiġi. Le, imma dika tiġa tibda tirrifletti li dax qiegħed magħluq hemm irid jikteb ir-rabja li għandu. Daħal lura u t-teacher insomma dawn ġew jgħidu Madonna miktub liba. Mbagħad it-teacher jisaqsi. Min għamilha dik? Min kitibha? Naturalment it-tfal ma jitkellmux. Jekk sal-aħħar tal-lezzjoni ma tgħidulix min għamilha, jekk ma tikxfuhx, se nżomm il-klassi kollha after school. Jiġifieri qed nallimkom kif tiġġagbinaw l-isħabkom. U jiena nammira ħafna tfal illi jibqgħu ma jgħidulux. Għax hekk għandna nagħmluhom aħna tfal. Issa kieku kienet illi sawwat it-tifel ieħor, mbagħad għandna nagħmluhom illi b'dil ħaġa ma jħallux tiġri. Imma li ktibt. Imma l-fejn nagħmlu da. Għalhekk il-valuri, it-tnub. Le, u l-fat li nħalsu l-daw n-nies, partikolarment l-għallim, ġviri jiena nħosni kieku fakin għallim tajjeb sewa. Jiena vera mur tajjeb ma' tfal u vera nħobb nispiega u nħoss li għandi ġibda ġenwina li tfal u ġibda ġenwina li talim issa jen l-iskola. U teachers b'mod feroċi ġviri. Pero probabli għalek kreativ, ta' ġon imnalla li ġrarek hekk. Imnalla. Unħos li il-fat li il-soċieta tagħna aħna kif nipremjawhom lin-nies bis-soċjetà bil-flus. Ngħidulek isma' inti CEO ta' kumpanija tal-gaming ħaqek 50,000 fix-xahar proset. Inti min naf ġudikant ħaqek so much. Inti għallim ħaqek 1000 u xi ħaġa fix-xahar. Prekarjat. Ġifieri x'qed ngħidlek jien li jiena labbi bżobbi minnek fil-verità. Meta? Le, jiena mhux ħalabbi bżobbi minnek, jiena ħalabbi bżobbi mit-tfal. Eżatt, kont se nasal.